fl-ewwel 100 ġurnata u dawn l-inkajnijom se nkunu qegħdin immorru iva għat-tibdiliet li aħna rridu naraw biex nindirizzaw l tal-ħajja li jindaħlu id-dritt għall-ambjent bħala dritt fundamentali illi allura semmejt li ġdida l tal-ħajja dik qed tkun waħda minn ta' quddiem tagħna illi nimplementaw dak li kienet qalet l-inkjesta ta' 3 imħalfin dwar il-Difni Caruana Galizja li ġiet illi fil-fatt konna ppreżentajna fil-Parlament. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu mill-ġurnalista Lavin Malta Tim Diakono fejn tkellem dwar diversi aspetti fosthom l-iskandli li qed jiffaċċja pajjiżna kif ukoll il-kriżi ta' tuħ tad-dawl u l-ambjent. Bernard Grech saħaq li anka mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista rnexxielu jagħmel kisbiet kbar dan kif flimkien mad-deputati u t-tim kollu qed jaħdem biex ikun il-gvern alternattiv, gvern li l-poplu jixxaqlu. Aħna kellna ġlieda pereżempju ċara fejn tidħol il-kwistjoni ta' Jean Paul Sofija. Ġlieda ċara fuq dak li rigwarda l-għoli tal-ħajja li qed jeffettwa lin-nies. Kellna ġlieda ċara fejn jitlu l-isparijiet f'pajjiżna u fil-fatt kif taf inti irbaħnija fil-qorti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkompli jsaħħaħ lil ħaddiem u joħloq niċeċ ekonomiċi ġodda. Il-pajjiż għandu bżonn gvern tajjeb, Partit Nazzjonalista fil-Gvern li jindirizza l-issues u l-problemi li għandu l-pajjiż. U l-problemi li għandu l-pajjiż illum kulħadd jaf x'inhuma, li huma l-għolli tal-ħajja, li huma l-overpopulation mingħajr kontroll u mingħajr investiment kif suppost fl-infrastruttura, problemi ta' kontabilità tal-politiċi f'dan il-pajjiż, problemi ta' korruzzjoni. Kien hawn fejn Bernard Grech saħaq li l-Ministru Clyde Caruana għandu bżonn jibdel il-mudell ekonomiku. Clyde Caruana li jgħid sentejn li għandu problem f'dan il-mudell ekonomiku u issa fl-aħħar anke Roberta Bella li donnu qed jirrikonoxxih qed nippretendi li fil-budget li jmiss jgħidilna kif se jwettaq mudell ekonomiku differenti. Dwar l-iskandlu fih dan identità, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan huwa rekit inkwetanti ħafna. Ninkwieta illi jkellmuk notara jgħidulek tajjeb mela aħna neħlu il-multi jekk ikollna xi fotokopja ta' ID card niesa. U issa nafu illi dik l-ID card jista' jkun tkun falsa. U stqar li dan huwa r-riżultat ta' tmexxija ħażina min-naħa tal-Ministru Byron Camilleri. Aħna ma nix nitkellmu biss dwar il-problema, ma dwar min wassalna, u ġifri għandek Ministru Byron Camilleri illi taħtu saru numru ta' skandli, m'hemm xejn li jaħdem taħtu ħli fis-segretezza ta' dak kollu li għamlu ħażin huma. Min jaf xemm iżjed li għad irridu niskopru. U dan jibqa' hemm. U dan Roberta Bella ma jistax għalih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ċena l-fatt kif f'pajjiżna ħadd ma jerfa' responsabilità politika għall-iżbalji li jkunu saru u għall-iskandli fih dan il-ministeri tagħhom. Sfortunatament dal-gvern f'dawn 11 sena ġab lil dal-pajjiż mhux normali. Mhux normali li inti tisraq mill-benefiċċji tal-poplu Malti u għawċi. Bernard Grech elenka l-punt ukoll il-gvern qed jitratta l-aġenda parlamentari b'nuqqas ta' interess. Roberta Bella ma jridx jaċċetta li jkun hemm il-Prime Minister's Questions. L-istess għandna problema fejn jitlu mbagħad id-domandi parlamentari li ħafna drabi ma jiġux imwieġba. U waqt li kienet jingħad dan kollu prontament f'nofs din l-intervista jinqata' d-dawl turija ċara tar-realtà li l-poplu qed jgħix fiha. We can laugh it off, imma kieku tkun id-dar inti rieqed u għandek magna ta' sleep apnea li minna jiddependi li tieħu nnifs. U jekk inti ma taħdemlekx tista' tmut u tiġi biex toroqgħod u jidħollok il-biża li tista' waqt li rieqed titfilek il-magna xi mur id-dawl mhix ċajta. Marija Borġ, għal Net News.